Qed jiġi ffinalizzat l-ewwel abbozz biex f'Malta titwaqqaf aġenzija li tieħu f'idejha l-oqsma kollha li għandhom x'jaqsmu ma' residenza. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal dan waqt żjara fil-kumpanija RS2 Smart Processing fejn ġiet inaugurata s-sussidjarja ta' din l-istess kumpanija. Bdejna naħdmu fuq il-twaqqif ta' aġenzija illi ħatieħu f'idejha l-oqsma li għandhom x'jaqsmu ma' residenza, ċittadinanza, residenza, visa, work permits, illi jiġu kollha under one roof u jiġu iktar streamlined fejn mill-lat mill-iktar bażiku il-kjujiet ta' nhar ta' ġimgħa il-belt huma naċċettabbli. Il-Prim Ministru qal il-prodott li l-Gvern qed joffri lill-investituri huwa tajjeb l-aktar mill-att regolatorju li għandu x'jaqsam ma' kumpaniji. Minkejja dan Joseph Muscat qal li qed jonqos ħafna xi jsir mill-att personali tal-investituri li jiġu f'Malta. Il-Prim Ministru kompla jgħid li mhux aċċettabbli li persuni barranin li jiġu jinvestu flushom f'pajjiżna u joħolqu x-xogħol iridu jistennew fi queue biex ikunu jistgħu jakkwistaw viża jew permess ta' residenza. Dawn it-tip ta' sitwazzjonijiet qed jiskoraġġixxu l-investiment f'pajjiżna.